9 minn kull 10 vetturi ġodda li qed jidħlu fis-suq Malti jaħdmu b'enerġija alternattiva. Din għal il-Prim Ministru Robert Abela hija bidla li tirrifletti kemm l-għarfien pubbliku f'dan ir-rigward qiegħed dejjem jikber. Il-Prim Ministru Abela ħabbar dan waqt it-tnedija f'Malta tal-vetturi Ċiniżi Changan, marka ġdida ta' vetturi elettriċi f'Malta li kif sostna l-Prim Ministru Abela timxi eżatt mal-viżjoni tal-Gvern għall-futur tat-trasport. Waqt avveniment li marka tnedija uffiċjali ta' vettura Changan, il-Prim Ministru Abela għall il-futur ta' trasport f'Malta huwa wieħed definit mit-teknoloġija, l-effiċjenza u r-responsabilità ambjentali. Kompla jtenni l-impenn tal-Gvern li jkompli jappoġġa it-tranzizzjoni ekoloġika li qed tiġi implementata permezz ta' miżuri konkreti. Il-Prim Ministru Abela rrefera l-inċentivi li l-Gvern joffri biex wieħed jixtri vetturi elettriċi ġodda. Huwa saħaq li dawn il-miżuri qed jiżguraw li għażliet sostenibli jibqgħu aċċessibbli kemm għall-familji kif ukoll għan-negozji. Dr. Abela żied jgħid li dawn l-isforzi jiffurmaw parti minn approċċ nazzjonali aktar wiesa' favur azzjoni konkreta li qed tindirizza t-tibdil fil-klima għalli Malta qed tinvesti fit-trasport aktar nadif, f'enerġija rinnovabbli u f'infrastruttura aktar innovattiva biex tnaqqas l-emissjonijiet, ittejjeb il-kwalità tal-arja u fuq kollox il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Il-Prim Ministru qal li dan kollu imur jitfit mal-Viżjoni Malta 2050 li tpoġġi s-sostenibilità, l-innovazzjoni u r-reżiljenza fuq quddiem-nett tal-iżvilupp nazzjonali ta' Malta. Changan Automobil għandha preżenza u esperjenza internazzjonali u qed tkompli tespandi fil-manifattura, r-riċerka u l-iżvilupp tal-karozzi. L-ewwel mudell li qed jiġi introdott lokalment huwa ix-Changan D-Pal S07 biktar mudelli ppjanati l qudiem.